Twettqet miżur oħra tal-budget tal-2022 meta nfetħet uffiċjalment is-sezzjoni ta' sorveljanza fl-Aġenzija tal-Ikel. Il-Ministru għall-Agrikoltura, is-Sajd u Drittijiet tal-Annimali, Anton Refalo, qal li l-ftuħ ta' din is-sezzjoni huwa kruċjali ferm għas-settur. Huwa spjega li wħud mill-funzjonijiet ta' din is-sezzjoni huma li jiġi żgurat li ma jkunx hemm frodi fil-bejħ tal-prodott agrikolu Malti, li jitwettqu spezzjonijiet meħtieġa fis-settur, li jiġu implementati l-standards tal-kummerċjalizzazzjoni fuq il-frott u l-ħaxix frisk, li jissaħħu u jiġu regolati s-swieq tal-bdiewa, kif ukoll illi jingħata appoġġ lid-dipartimenti fl-Aġenzija tal-Ikel biex ikun hemm titjib fis-servizzi li jiġu offruti. It-twaqqif tas-sezzjoni ta' sorveljanza jimxi jitfit ma' ħidma illi diġà saret fil-qasam, illi tinkludi inizjattivi relatati ma' swieq tal-bdiewa u eżerċizzju fuq il-liġijiet relatati mal-ħidma tal-Aġenzija tal-Ikel. Saru wkoll spezzjonijiet regolari fil-Pitkalija fil-waqt li ngħata taħriġ lill-ħaddiema. Il-Ministru Refalo qal li dan kollu jkompli jixed kemm il-Gvern huwa impenjat li jibqa' jsaħħaħ is-settur tal-bidja f'Malta.